Il-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson talab lir-Reġina sabiex tissospendi l-Parlament Ingliż minn issa sal-bidu ta' Ottubru li ġej. Fix-xhur li għaddew is-sitwazzjoni politika fir-Renju Unit kienet waħda mqalba l-aħħar hekk kif l-eks Prim Ministru Theresa May tilfet diversi voti fil-House of Commons brabta ma' Brexit. Sabiex jevita dawn iċ-ċirkostanzi u ma jgħaddix mill-umiljazzjoni li għaddiet May, Johnson iddeċida li jissospendi l-Parlament u esprima l-pjan tiegħu permezz ta' ittra mibgħuta lill-membri parlamentari kollha. Din waslet għal barax ta' kritika fil-konfront tiegħu hekk kif ħafna qed iqisu dan il-pjan bħala azzjoni diretta li se twassal lir-Renju Unit biex jitlaq mill-Unjoni Ewropea bla ftehim. L-espert tal-Amministrazzjoni Pubblika l-Professur Godfrey Pirotta qal li jekk ir-Renju Unit jitlaq mill-Unjoni Ewropea bla ftehim se jkun hemm reperkussjonijiet kbar. Ħafna mill-rapporti li kienu sigriti ma ġew illikjat fil-Prince juru li Gran Bretagna tiffaċċja problemi b'no deal Brexit. U mhumiex problemi żgħar. Anki ta' supply ta' ikel, ta' mediċinali, u affarijiet oħra bħal dawn. Saħaq li dan l-aġir tal-Prim Ministru Ingliż huwa riflessjoni ta' biża' ikkaġunata minn nuqqas ta' fiduċja. Jiena naħseb Prim Ministru irid ikun kapaċi li juri li għandu l-maġġoranza. Din is-sitwazzjoni. Il-gvern qed jgħid li m'għandix maġġoranza ma nistax. U ma nistax nifhem jien kif l-Ewropa se tinnegozja miegħu. Jew tista' tinnegozja ma' xi ħadd li ma jurix li għandu maġġoranza. Matul il-jum diversi membri parlamentari Ingliżi fosthom l-Speaker tal-Kamra John Bercow attakkaw din id-deċiżjoni fejn saħħu li Johnson se jċaħħad il-membri parlamentari milli jaqdu dmirhom u jwasslu għal Brexit bi ftehim. Intant kawża ta' petizzjoni fuq is-sit tal-Parlament Ingliż, il-parlamentari issa se jiddiskutu din l-aħħar mossa tal-Prim Ministru Johnson tant li fi ftit sigħat minn dubdiet kienu aktar minn 300,000 ruħ li ffirmawha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.